Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 esquarta filgħaxija dejjem fuq One. Żewġ uffiċjali tal-Pulizija weġġew gravi wara li kienu involuti f'inċident tal-ħabta ta' sija u nofs tal-ħadd filgħodu. L-inċident seħħ fi triq is-Sorijiet Ħaltarxin waqt li l-Pulizija kienu qed jassistu fuq argument li nqala fiż-żurriq. Jirriżulta li malli waslu fil-viċinanzi nnutaw persuna taħrab minn fuq il-post b'karozza ta' tip BMW. Il-Pulizija kienu qed isegwu l-vettura waqt li ħabtu ma' karozza ta' tip Fiat 500 misjuqa minn mara ta' 25 sena residenti Ħaltarxin. B'konsegwenza tal-inċident intlaqtu 6 vetturi li kienu parkjati. Intant iż-żewġ pulizijati jieħdu l-isptar Mater Dei fejn ġew niċċertifikati li sofrew minn ġrieħi gravi filwaqt li l-mara sofriet minn ġrieħi ħfief. Fi stqarrija l-Korp tal-Pulizija qal li qed jiġu mitkellma numru ta' persuni brabta mal-każ filwaqt li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin.